Pitturi li qatt ma deru qabel mill-artist Malti Giorgio Preka jinsabu għal-wiri fil-Mużew Nazzjonali tal-Arkeoloġija, wirja li se tibqa' għaddejja fil-Belt sal-ħadd 4 ta' Ottubru. Imsemmija għall-att moħbija pitturi mistura ta' Giorgio Preka, il-wirja titfal lenti fuq ġabra ta' 31 biċċa xogħol, inkluż awtoritratt imnebħa mill-Alla Mara ta' Malta. Dawn ix-xogħlijiet inkixfu mill-familja ta' Preka wara s-suċċess tal-wirja dwaru mtella f'Muża 5 snin ilu. L-ispirazzjoni ewlenija wara x-xogħlijiet kienet il-Mara Rieqda, statwetta preistorika mill-ipoġew ta' Ħalsaflieni li mal-milja ta' snin saret ġbija ikonika ta' Malta. U Preka interpreta mill-ġdid bl-istil distintiv tiegħu tal-linji skuri, il-wien jajtu u forom simplifikati u joħloq dialogu bejn il-wirt preistoriku u l-espressjoni artistika ta' żmienu. Jikkumenta Noel Zammit, kap eżekuttiv ta' Heritage Malta. Preka fem li s-simboli tal-passat tagħna jibqgħu jispiraw forum ġodda ta' espressjoni, jibqgħu rilevanti għas-soċjetà tal-lum. Fil-fatt, din il-wirja żewweġ flimkien l-arkeoloġija, l-arti moderna, l-istorja u l-immaġinazzjoni b'mod li tistieden lill-viżitaturi ħares lejn il-legat kulturali ta' pajjiżna minn perspettiva ġdida. Pionier tal-arti moderna f'pajjiżna Giorgio Preka ħadem bħala restawratur f'dak li dak iż-żmien kien magħruf bħala l-Mużew Nazzjonali fl-istess binja fejn qed tittella l-wirja llum il-Berġa fit-Triq ir-Repubblika. Dan qabel ma ħallax tutna għal kollox fl-1956. Kien aktarx f'dan il-perjodu li studja mill-qrib l-artefatti li aktar tard nebħu għal din il-kollezzjoni. Il-viżitaturi se jkunu jistgħu jifhmu aħjar ħsieb wara l-pinzell permezz ta' bosta minn dawn l-artefatti preistoriċi, uħud oriġinali u oħrajn kopji li huma sebiti biswit il-pitturi. Barra minn hekk il-wirja hija mqasma fi spazji semiċirkolari madwar passaġġ ċentrali, spazji ispirati mill-istruttura tal-imnajdra.